L-14 ta' april jibqa' markat bħala jum storiku għal-Malta. Jum fejn pajizna' approva liġi li mux biz bidlet il-ħajja ta' dawk li laqtitom direttament, iżda bidlet u koll il-perċezzjoni ta' Malta bħala pajis konservattiv u imwahal fil-ħsibijiet ta tal li L-Liġi tal-Unjoni ċivili approvata mil-Parlament fl-14 ta' april 2014 tibqa' il-simbolu ta' bidla fit-mexxija tal-pajis bidla li rad gvern progressif li fem li kienu meħtiġa bidliet radikali f'diversi osma. Min april 2014 kienem 2 disajn unjoni ċivili fejn kopji tal istessess kellum ir tagħhom rikonoxxuta. Kienem u koll 14 il-zwiċ internazjonali li kien rikonoxxut. Il-liġi id-dritt ta' adozzjoni minn kopji tal istessess u sa' jessa embis kopja wahda li għed tkun konsidrata għall-adozzjoni fil-waqt li jabda kopja madottat. Iżda il-liġi tal-Unjoni ċivili ma kienieċ l-uniku bidla li kienem minn meta fl-2013 kien il-gvern ta' Joseph Muscat. Imbidletu ukoll koll il-liġi li tara il-rikonosċiment ta' personi trans skont il-ġeneru ta'ħom minn il ta' operazzjoni. U minn dawn kienem 45 persuna. Fil-waqt li wara battalja sieħa fil-Qorti Ewropea minn Joen Kassar, li l-gvern preċedenti ta' Lorenz Gonzi u Simon Buzuttil mariti ċedibxen, l-amministrazzjoni prezenti daħlet ukoll il-liġi li taħti permess li l-persuni trans jizewġu li s-sieħeb jow taħħom. Sa' issa kienem t-nejn minn dawni zwiġijiet. Dawn u ma' rrealtajiet ta' 20 ta' individwi li affetwaw b'mod pozittiv u koll il-mijiet jek mux eluf ta' qraba taħħum li d bismu meta min li l-minji ġi jina ta' dak li tiegħu bidrit.